Nagħti glorja l-mulej. Din hija xi ħaġa li hija ferm ikbar ħafna minni, ovvjament. Għax il-kelma t'Alla hija l-kelma t'Alla. U meta qed nitkellmu fuq il-kelma t'Alla, kif jgħidu bl-Ingliż there's no need to say more. M'hemmx iktar xi tajt. Meta qed tgħid il-kelma t'Alla hija xi ħaġa li hija ferm ikbar minn dak li jkun, ferm ikbar mill-bniedem. U żgur mhux forsi kieku mhux blajnuna tal-Ispirtu Santu ħadd ma jirnexxielu iwassal kelma t'Alla kif suppost. Ġifieri, mod speċjali dawk li forsi bħali mhux daqshekk esperjenzati fil-xandir tal-kelma t'Alla. Għalhekk qabel xejn nixtieq nibda billi nitlob lil Mulej l-Ispirtu Santu. Mister Qaddis jiena nirringrazzjak ta' din l-opportunità Mulej, ninsab ċert li dan huwa mument appuntat minnek Mulej Qaddis, ninsab ċert Mulej li inti ridt dan il-mument f'dan il-ħin u li dik kienet għażla tiegħek. Għalhekk jiena ninsab ċert Mulej li l-Ispirtu Qaddis tiegħek se jiġi se jinżel fuq ser jimmanifesta, ser jieħu over u jwassalu l-messaġġ li int Mulej tittaddi lill-poplu tiegħek. U ta' dan issir nirringrazzjak u nagħti lilek biss il-glorja, kull glorja għall-glorja tiegħek f'ibnek Ġesu Kristu. Amen. Halleluja. Grazzi. U glorja l-Mulej. Il-messaġġ tal-lum jismu l-qawwa t'Alla fi Kristu Ġesu li tbiddel in-nies. U kif il-pastor qal għandi testimonjanza tiegħi, essaċ mhux se nippretka t-testimonjanza tiegħi, imma se nsemmiha għax l-ewwel ħafna minnkom mhux kulħadd jiġifieri jaf it-testimonjanza tiegħi u tkunu tafu wkoll background minn fejn jiena ġejt. U kif ukoll il-qawwa t'Alla fi Kristu Ġesu li tbiddel in-nies, it-titlu tal-preach tal-lum, tal-messaġġ tal-lum għandu x'jaqsam ma' dan għaliex aħna nġew kulħadd kien mibdul bil-qawwa t'Alla fi Kristu Ġesu li tbiddel in-nies. Min kien mod u min kien ieħor, kif ngħidu bil-Malti, min m'għandux vit għandu skorfina. Jiġifieri kulħadd aħna rsaqna lejn il-Mulej għax kellna bżonn ninbidlu. Kieku jien kont tajjeb kif jien, ma kontx nersaq lejn il-Mulej, għax kont inkun tajjeb, imma ħadd huwa tajjeb. Anka min jgħix fuq human standards, ġifieri, fuq standard ta' bniedem, min jgħix tajjeb u ninħarsu leħ ngħidu dak bniedem tajjeb. Hawn nies li fuq issa qed nitkellmu mhux spiritwalment, fuq livell umanitarju, hawn nies li huma nies tajbin, li huma nies li dejjem fuq livell umanitarju, okay? Li huma nies li tħares lihom tajjeb dak bniedem eżemplari, dak bniedem tajjeb, bniedem tajjeb aħna nsibuh. Però xorta għandu bżonn bidla fil-ħajja tiegħu, jekk mhux imwieled mill-ġdid għandu bżonn. Daħna naraw aktar l qudiem. Jiena l-istil ta' ħajja li kont fiha jien kienet stil ta' ħajja perverża, kont ukoll fl-omosessualità u ovvjament kont naħseb li jiena bniedem tajjeb. Fil-fatt min kien nitkellem miegħi hekk kont nitkellem konfidenza li jiena bniedem tajjeb, kważi jekk ma murx il-ġenna jien kont ngħid ma nafx minn se jmur għax ejja, u hekk kont ngħidilhom hekk ma murx il-ġenna jien ma nafx kemm se jmur, minn se jmur jiena ma nisraqx, ma noqtolx, droga qatt ma missejt magħhom. Nikdeb xi waħda l-bżonn biss. Li jadnub ukoll, imma sa dak il-livell li kont fiha li ma kienx ġnub, nikdeb daqsxejn għall-bżonn biss. Ma nidajx ħlief xi waħda lemmula u meta veru xi ħadd taqab biżomli li huwa ġnub ukoll għax eżatt, nġal il-min. Però dik ħammis daqsxejn fiha wkoll għax hawn min jgħidlek. Di sentenza popolari hawn Malta. U ħafna jgħidu għax iġġenni nidaj u d-dnub ikun fuqek, noqogħdu attentu ma naqgħux fiha. Għax jekk xi ħadd ġalek tidaj, id-dnub ikun fuqek, mhux fuq minn ġalek. Forsi minn ġalek ikollu daqsxejn, imma d-dnub ikun fuqek għax inti ħadd għamillek x'għamillek, ħadd ma ġalek tidaj. Jiena dejjem inġib dal-eżempju minn jgħidlek, ngħidulhom jekk kien hawn xi ħadd li ġaluh jidaj kien Ġesu fuq is-salib, imma ma dax.
Mela allura ma hemmx sugu fiha li tajtek ġallin li daj id-dnub ikun fuqek. Jekk inti tidaj id-dnub huwa fuqek għax wieħed mill-frott tal-Ispirtu Santu huwa s-self-control. U li inti tidaj, inti qed tmur out of control. Jiġifieri dik hija self-control, okay? Mela, u kif kont qed ngħid jiena insomma kont fil-stil ta' ħajja u ovvjament kien ilhom jgħiduli kont inni nisma' ma dejjem irriġettajt ukoll rajt versi fil-Bibja u għax ma qabilx għal-widnejja jiena wasal tal-konklużjoni li San Pawl għax olewni xi ħaġa minn litri ta' San Pawl li San Pawl kien wieħed li jobgħod il-persuni omosessuali kien homophobic u possibilment meta kiteb dik litra kien fis-sakra u ma jafx kien qed jagħmel. Ovvjament daw kienu affarijiet li jiena bdejt insib biex nakkomoda li l-nifsi u ovvjament speċjalment litri ta' San Pawl konna dik mhux il-kelma tal-la da wara kollox qed tgħid li stess littra ta' San Pawl mhux il-kelma tal-la littra ta' San Pawl. Ġifieri biex nipprova noħroġ minnha u nibqa' ngħix fil-ħajja li kont qed ngħix fiha. Sakemm deep inside kont naf li l-Bibja l-kelma tal-lax qabel ma kont f'dik l-istil ta' ħajja jiena kont fil-mużew ukoll. Ġifieri eżatt. U in between il-mużew u l-istil ta' ħajja kont ma' setta reliġjuża li jissejħu Church of Jesus Christ of Latter-day Saints, LDS, ġifieri Mormons. Daw għandhom il-Bibja wkoll imma għandhom ktieb mal-Bibja jissejħ il-Book of Mormon li jgħidu li huwa ktieb fil-Bibja mitluf li huma sabu jew whatever kien hemm xi ħadd sabuh l-Amerika x'huma jgħidu li Ġesu meta twieled aw meta mietu l-xoxta mar l-Amerika. U ovvjament fil-Bibja mhux qiegħda fil-Book of Mormon jgħidlek. Insomma, u jemnu ħafna, skużawni l-espressjoni, ċuċati. Eżatt. By the way, nixtinsax il-pastor semma l-ġlek. Et namela b'rispett u obbedjenza l-pastor għax naf xoħob. Il-ġlekkijiet xorta ma jġbunix. U zguru, ma. Nirringrazzjak. Għallu li ġirqu li u polit. Tiġalu, pastor. Thank you. Grazzi. Intant, mela kif kont qed ngħid kont ma dissetta wkoll tal-Mormons li kont naf deep inside min jagħmel ħażin ikun jaf ħafna drabi. Min jagħmel ħażin ħafna drabi fil-ġewwa ta' qalbu jkun jaf. Ovvjament, jibqa' jirreġetta, jibqa' jdur, jipprova jsib dawk ngħidulhom loopholes biex jara ma x'issa jaqbad biex jiġġustifika il-ħażin tiegħu. Imma mal-kelma talla m'hemmx fejn tilab. Din hija l-kelma talla, illum għadniex m'hemmx għalfejn ngħidu għamma ħanajda jien din hija l-kelma talla. Nemmena minn Genesis Apokalissi u naf li ħafna jagħmlu speċjalment dawk li minnhom ġodda. U aħna nafu li aħna dak kollu li l-kelma talla tajt li aħna u aħna għandna dak kollu l-kelma talla tajt li aħna. Halleluja. U l-kelma talla tajt li ċertu stili ta' ħajja u madnub. Mela ċertu stili ta' ħajja u madnub. U fejn midnub hemm bżonn il-bidla. U l-bidla ma tiġi qatt jekk mhux permezz ta' Ġesu Kristu. Ħantikom eżempju ta' da. Jien meta kont parti mill-Mormons, ovvjament kienu qaluli li l-istil tal-ħajja omosessuali hija ħażina. Niftakar qajt magħhom kont ngħix ar-rasi, kont ngħix l-imsida. Jiena mill-imsida kont noqogħdu Pembroke u mbagħad jiena rġgħet mort l-imsida. U kont sejjer ix-xogħol, kont inżilt fuq tal-linja u nara l-daw bil-omosaw insomma u l-ġlek u kellhom tag. U minn taħt il-għajn rajt xi ħaġa Jesus Christ. U saqt viċini hekk. U nara insomma. U kien hemm
dal-missjonarju minnhom huma jissejħu elders, avolja jkunu għadhom żgħar, imma kollha elders daw jissejħu. L-ewwel tnejn iltqajt magħhom Elder Nichols u Elder Starks. Iva, kun jomu ġifieri Starks l-oħor Nichols. U kien hemm elder ieħor li iltqajt miegħu hemmhekk u kont nipprova nżomm daqsxejn distanza minnu għax kien żgħirek qasir, kien bjont u insomma dak iż-żmien kont ħaddaqxej. Eżatt, ħaddaqxej, grazzi miegħu. Allura kont nipprova u l-Elder Nichols u l-Elder Nichols għatlu kont għatlu ma taffi, Schroeder kien kun jom u l-bjont. Għatlu Elder Schroeder għatlu Gustus. John, listen, għalli, but it's okay to be a friend, but I know, għatlu, I know, ma insomma. Anyway, u tkellimna, kont sejri x-xogħol, għatlu, ara, jien noqgħod di triq kif titla fuq, għatlu noqgħod hemmhekk, għatlu il-ġimgħa d-dieħla hija u nitkellmu, għax jiena kont miftuħ biex insomma, u daġi, u beda jkellimni, insomma, fuq il-kelma talla, whatever, u he was a sweet talker as well, u minnaw. Pero ħantikom eżempju, kif bil-fors bil-qawwa talla tittinbidel. Jiena I tried hard to change my ways. Ovvjament minna ma kelli l-qawwa tal-Ispirtu Santu taħdem fija bħal mandillum. Issa jekk il-mulej kienx qed jgħinni wkoll dak iż-żmien forsi għax l-ġenwinità tiegħi għax jiena verament xtaqt jista' jkun ukoll. Però naf żgur li wara żmien wara ftit ta' żmien mhux ħafna inqas minn 8 snin ta' biex ma jmux forsi jkun jaħseb tar issa wara 8 snin hawnhekk nerġa' dak xi ħaġa oħra. Għax jiena kull ma għamilt magħhom daw forsi għamilt sena u ma tantx kont immur iċ-ċerċ għax kien jiltaqgħu l-ħadd filgħodu biss u dak iż-żmien l-ħadd filgħodu ma kontx inqum. Kont naħdem ukoll flaxija. Anyway, però biex ngħidilkom kemm verament bil-qawwa tal-mulej biss tista' tinbidel, kont provajt u I tried hard u darba minnhom niftakar konser id-dar kont qiegħed għaddej fuq tal-linja minn Taslima kien is-sajf u s-sajf ikun hemm ħafna studenti u insomma kien tela studenta u insomma fuq tal-linja u jiena qiegħed bil-qeda u qiegħed bil-qedem. U ma stax naqaf inħares lejn Hilda. U kelli ġlieda miegħi nnifsi insomma, għax imbdejt ngħid di ħażin. Imma insib ruħi nħares, ovvjament inti mbagħad meta tħares, kieku tħares biss fiha u ma fihiex, mbagħad ovvjament il-ħsibijiet jibdew jiġru. Allura u jiena nibdew niġġiera tara le jiena ma għax dinha mhux sewwa u terġa' u insomma u niftakar inżilt minn tal-linja, oqbad il-mobile u ċempilt il-dan Elder Nichols jien. Hello, brother John, għalli għatlu, listen. Għatlu u bil-Malti tajtu ħasla. Ma jistax ikun din hija ħmerijiet. Jekk il-bniedem iħossu hekk, u din hija ħmerijiet li ma tistax u dnub u mhux dnub u by the way huma jemnu li l-omosessualità mhux biss hija dnub, iżda huma jemnu li homosexuality is a sin next to murder. It's that serious. It's that serious. So, fil-verità, id-nubit kollha huma next to murder, għax kollha jitfawk l-infern. Ġifieri jekk inti tkunx omosessuali, jekk inti tkunx giddib, jekk inti tkunx ħallil, jekk tmut hemmhekk, għalik it's murder, għax qed tmur l-infern. U da ma qalli xejn, qatt jismani u naħseb għamil xi kwarta ngħajjad fuq it-telefon. Ma jistax ikun da mhux dnub u mhux dnub. Ma jistax ikun għax hekk il-bniedem ikun hekk u ma jkunx hekk u dan kull ma qalli għamilli hekk. Qalli, listen John, if you're gonna yell at me, I'm gonna hang up. Oh, dak li waqaftat. Għatlu sorry, għatlu but I'm frustrated at the moment. I'm sorry, għatlu but I can't take this anymore, għatlu insomma, minnaw. Pero, il-punt huwa da. Try as you might, you will never get there on your own. Qatt. Tipprova kemm tipprova, ma tasal qatt waħdek. Għax kieku kien hekk, il-mulej ma kienx joqgħod jibatilna l-Ispirtu Santu. Kieku kien hekk il-mulej ma kienx jgħidilna ejjew għandi u tinbidlu. U mingħajr ma tagħmlu xejn. Amen. Ġifieri
Mingħajr Ġesu Kristu, kif qalinna mingħajr ma tagħmlu xejn, mingħajr Ġesu Kristu insija. Għalhekk aħna nippritkaw il-Ġesu. U għalhekk dawk li qed jippritkaw li hawn ġew qed issir xi tip ta' terapija ma jafu x'inhu ma jgħidu, għax terapija ma tiġix minn Alla, terapija tiġi mit-terapista. U mingħajr il-qawwa t'Alla ma jagħmlu xejn, hemm ħafna nies li jagħmlu programmi ta' droga u llum reġgħu waqgħu fiha. Hemm ħafna nies li jagħmlu programmi tal-alkoħol, jiena fejn kont noqgħod l-imsieda kien wieħed joqgħod faċċata tiegħi. Kien jixrob, kien alkoħoliku, anke tħares li l-ġilda tiegħu ġiet tinduna. U għamel il-programm u għamel żmien kbir ġifieri wieqaf mill-alkoħol sa kien imbagħad kienu stess kien jagħmel il-programm lil nies oħra u llum il-ġurnata reġa' waqa' jixrob għax rajtu jien b'għajnejja. Għax kull ma kellu terapija umana. Ma ġiex, ma rasaqx għan Ġesu, imma min jarsaq lej Ġesu, l-ewwel wieħed jien u ħafna oħrajn li ersaqna lej Ġesu tassew imbdilna, issa qed jgħiduna folozz. U qed jgħiduna folozz f'dik li d-dinja issejjaħ l-ogħla istituzzjoni tal-pajjiż, jiġifieri il-Parlament. Imma aħna l-ogħla istituzzjoni mhix il-Parlament, din hija l-ogħla istituzzjoni għaliex aħna l-Knisja. Istituzzjoni ta' fuq ġifieri awtorità tal-ogħla awtorità. Il-Parlament huwa l-ogħla awtorità jew Alla? Alla. U hemm nies fil-Parlament ukoll jaqblu tagħmada għax min verament qiegħed hemmhekk u iħobb il-mulej jaf li fuq Alla m'hemm ħadd. Allura meta inti tgħidlu isma' l-ogħla istituzzjoni bir-rispett kollu mhux il-Parlament hija l-kelma t'Alla għax huwa Alla hija l-kelma t'Alla. Ma nistax kontrija min verament huwa tal-affarijiet tiegħu jgħidlek iva, għandek raġun, mhux aħna l-ogħla istituzzjoni, il-kelma t'Alla. Thank you. Praise God. Gloria al-mulej. U jistgħu mhux jgħiduna folozz, il-Ministru għajritna folozz. Però ma jimpurtax. Il-kelma t'Alla tajt jekk aħna boloħ għal Kristu. Imma Alla jarhom boloħ. U huma boloħ minn ajru għax tassew, jekk il-bniedem jgħidli jiblaħ, jista' jkun il-bniedem għandu żball, imma hu jekk Alla jgħidlek iblaħ, tassew inti blaħ għax Alla ma jiżbaljax. Gloria al-mulej. Ejja mmorru Ġwanni 4. Jiena hekk kull m'għandi 7 punti, Sister Mari taf għax għattila u ħanajda. Jiena hekk għandi. Tiftakara? Titlu, 7 punti u konklużjoni. U jekk is-7 punti missomx kollha ma nafx għax ovvjament, però ejja mmorru Ġwanni, ġifieri l-Evanġelu ta' San Ġwann, right? Ġwanni kapitlu 4. Jiena mhux imdorri bil-Bibja, x'jiena l-Bibja tiegħi qiegħda fil-mobile. Ġifieri probabbli u kelli nisellef il-Bibja Tommi għax għandha il-dawa u l-xjajdulhom. Il-markers. Għax il-Bibja tiegħi bl-Ingliż, ma sta noqgħod peress li l-messaġġ huwa bil-Malti. Mela Ġwanni 4 u ħanaqraw vers 16 sa 18. Ħanaraw il-mara Sammaritana. Kif kienet? Kienet fid-dnub. Le, ammen, le, ovvjament, jiena l-lum, għax di qabżit li veru, le jiena l-lum, ġenwinament, bniedem mibdul bil-grazzja t'Alla. U mhux għax xi ħadd ġabni hawn u beżżani bl-infern jew l-ewwel nett nafx tajt il-kelma t'Alla fuq l-infern. U ma rridx imur hemm, ma mhux għalhekk. Għax jiena literalment I've had enough of that life. Dik il-ħajja jassil ta' ħajja ta' dlamijiet. L-ewwel nett naf koppji omosessuali ħbib tiegħi li huma qegħdin flimkien. U jgħidlek għax il-boyfriend u l-boyfriend jew illum jirreferu għax bħala r-raġel u r-raġel. Imma nista' nassigurakom li xorta hemm l-infedeltà bejnietom. Tajdu li mhux onka bejn mara u raġel li bielu li biela. Veru, ikun hemm każijiet, imma fl-omosessualità kważi f'kull koppja. Biss jiena naf koppja kont naħdem f'lukanda u kien hemm il-barman ta' din lukanda li huwa partner ma' raġel ieħor
U it-tnej li huma kienu jmorru ifittxu rġiel oħra. U ovvjament kont nitkellem magħhom, kont ngħidlhom ma jekk jien ma jaf kien jagħmel li ma ovvjament jekk insib il-mara available għal ħajti wkoll jiena open li fil-fatt dal-aħħar għaddej daqsxejn għax insomma kulħadd jaf li kien hemm Franċiża fl-istorja u ma kienx Franċiża insomma. Insomma li kont qed ngħid hija li naf koppji li u jgħiduli li jafu li jaqilbuha xulxin. Ovvjament hija veru u sintendi jekk jiena kif għattilkom jekk jiena open li niltaqa' ma' mara. Bħala Kristjan naf li ma nistax nitħaq biha. Bħala Kristjan naf li ma nistax nitħaq mara. Jiġifieri dan ifisser li jiena mhux sempliċement bniedem li għad għandi sentimenti, feelings omosessuali u qed nissuppresshom, qed noppresshom u rrid noħroġ ma' mara bil-fors biex nipprova li l-nifsi li issa qiegħed fir-rida talla. Da xejn minn da, jiena rrid nagħmel hekk għax ovvjament jogħġbuni n-nisa. Jiġifieri biex id-diskors ikun ċar. Għax hawn ħafna min jgħidlek isma' kulħadd jista' joħroġ ma' mara anke jekk ikun iroġbuh l-irġiel ħadd mhux hekk m'għandak, imma jiena qed nagħmel hekk għax illum il-ġurnata grazzi mulej jogħġbu lin-nisa. Għaliex grazzi mulej? Għax dik hija n-normalità. Eżatt, dik hija normali. Hawn min ikun ħossu naqa' nervis għax jgħidu toqgħodx tajt normali għax jieħdu għalihom, mhux kulħadd normali. No, mhux kulħadd normali. Mhux kulħadd normali. Il-bniedem huwa normali, il-bniedem li jħobb raġel ieħor huwa normali, imma dak il-feeling mhuwiex normali. I'm sorry, but I'm not sorry. Dak il-feeling mhux normali. Mhuwiex normali għax Alla ħalaq raġel għal mara, dak normali. Għax allura 4 tiem oħra jibda jgħidulna jiena normali, inħobb it-tfal. U isma' it's no wonder għax ċertu pajjiżi Musulmani hija ħaġa normali li jiena li għandi kważi 40 sena niżżewweġ waħda ta' 8 snin. Speċjalment fid-dinja Musulmana fejn il-fundatur tagħhom Muhammad hekk għamel, iżżewweġ waħda ta' 6 snin u kellu x'jaqsam magħha meta kellha 9. Ejja mmorru Ġwanni kapitlu 4. L-ewwel ħanaqraw vers minn 16 sa 18 fejn dil-mara kienet għadha fid-dnub. U Ġesu esponija id-dnub tagħha. Imma mbagħad ħanaqraw minn vers 39 sa 41, 39 sa 41, meta inbidlet. Mela, vers 16. Kapitlu 4, vers 16. San Ġwan, kapitlu 2, kapitlu 5, kapitlu 4 jataw. U vers 16, u dan jajtek. Għalila Ġesu, qed nitkellmu l-mara Samaritana li kienet fej il-bir, meta talbitu jixrob u Ġesu għalla kieku taf minn qed talaba. Għaltlu kif inti titlob li mara Samaritana u inti ludi, għalla kieku taf minn qed jitolbok l-ilma, inti titolbu l-ilma, insomma, eċetera, kulħadd nafa. Għalila Ġesu, mur sejjaħ lil żewġek u erġej hawn. Ġesu kien jaf kollox, imma għalla mur sejjaħ lil żewġek u erġej hawn. U ġbitu l-mara m'għandix żewġi. Għalila Ġesu, sewwet m'għandix żewġi. Inti żżewwiġt 5 darbiet u r-raġel li għandek miegħek bħalissa mhuwiex żewġek, sewwa weġibt. Mela hekk Ġesu espona il-ħajja ta' dnub li din kienet qed tgħix. Dan dik qed tgħix ma' raġel, jew raġel ta' mara oħra jew raġel li mhux tagħha. Fis-sens anke jekk huwa forsi kien single imma eżatt mhux fi żwieġ magħha. Din hija mara li bħal kulħadd kellha bżonn tinbidel. U Ġesu ma qatx joqgħod jagħmel l-għażiżi u jgħidilha isma' jiena nifhmek daw affarijiet li jiġru. Għax forsi inti raġel l-ewwel ftit irġiel taw kitrabil u għax inti vittma.
Le, qed tgħix fid-dnub. Ir-raġel sewwa qed qatt, ir-raġel li qiegħed miegħu mhuwiex żewġek, kieku xi ħadd minna jgħidha llum di jgħidulna mhux affarik tindaħalx. U probabbli ħafna min nies qod attent kif titkellem ma' dik għax dik qed tgħix il-partner tagħha mhux ir-raġel tagħha, qod attent kif titkellem ma tmurx toffendiha. Il-kelma tal-Alla jew tbidlek jew toffendik. Jiena meta qallu l-kelma tal-Alla, għall-ewwel offenditni. U għattilkom xi bdejt ngħid, San Pawl homophobic, San Pawl jobot il-gejz u San Pawl kien fis-sakra meta kiteb dak li kiteb. Għax offenditni. Allura ħadd attakka, ħadd irritalja. Imma mbagħad bħalma tilkom min jagħmel ħażin kulħadd ikun jaf li qed jagħmel ħażin, meta ġejt tad-dawl ta' Ġesu Kristu l-kelma tal-Alla bidlitni. U bidlitni veru. Mmorru vers 39. Mela. Kien hemm ħafna issa hekk meta wara li ovvjament Ġesu qalilha dak li qalilha li r-raġel tiegħek mhux tiegħek u qaltlu inti profeta u di baqgħet mistaġbada minnu da kif jaf insomma qaltlu il-Messija u mhux il-Messija u da qalla jienu dak li qed ikellmek jien il-Messija u di emnet dik importanti għax sa di seta tmemlitux di seta tqaltlu inti għax xi ħadd qallek fuqi mhux ix inti il-Messija memnitux ma kienx tinbidel jekk inti ma temminx f'Ġesu il-Messija ma tinbidilx. Jekk inti għadek temmen f'Ġesu il-bambin ma tinbidilx. Jekk inti għadek temmen f'Ġesu il-profeta ma tinbidilx. Jekk inti għadek temmen f'xi Ġesu li ħlaqt inti li tant kemm għandu fl-inverted commas imħabba li issa sar purċinel tiegħek ma tinbidilx. Di għarfitu bħala l-Messija. U hawnhekk jedina kien hemm ħafna Sammaritani minn dik il-belt li jemnu f'Ġesu issa hekk irridu naraw li daw is-Sammaritani meta semgħu Ġesu. Da mhux biss qed jisimgħu b'raġel profeta jew Messija ta' qed jaraw raġel ludi u s-Sammaritani u Lut. Forsi kieku kien raġel ta' xi nazzjoni ieħor forsi kienu jieħdu grazzja miegħu, imma meta qed tgħidilhom ludi intant il-Messija da qed tgħid li ludi. Għax ħafna nies taf il-fejn qed ngħid ħafna nies meta sellum stess, ġifieri qed nitkellem għedtilhom qalu li fejn tmur, għedtilhom jiena mmur River of Love. Isemmu lil pastor, jiena ma niġix, min jgħidli kemm ma nistax għalih. Kemm ma nistax għalih, ma niġix kemm ma nistax għalih. U jien taf xi weġibhom sorry pastor, imma verità. Ngħidilhom mhux ma nistax għalih, imma laqqas jien il-karattru tiegħi u l-karattru tiegħu ma tantx ingwalaw tajjeb flimkien bħala apparti Ġesu. Veru, il-pastor huwa bniedem li iħobb ċertu affarijiet kif suppost, pulit, bil-ġlek. Huwa bniedem li iħobb li jistudja, iħobb jaqra korsijiet, Bible College, iħobb il-ktieb. Huwa bniedem tal-ktieb, people of the book, kif jgħidu. Jiena minn naħa l-oħra ma nħobbx, naqra ma nħobbx nistudja, ma nħobbx qed tifhem ġifieri. Imma affarijiet oħra li però jiena ma niġix wara bniedem, niġi għal mulej. U nirrispetta l-pastor ukoll għax kieku ma kienx hu, probabbilment għadni fid-dinja għaliex kienu li ressaqni li d-dawl tal-mulej. Glorja l-mulej. Ma rridx nistama' ħażin, minix qed ngħid li jiena u l-pastor ma mmorrux tajjeb flimkien. Mhux qed ngħid hekk. Imma qed ngħid li bħala karattru għandna karattru differenti. Kull bniedem għandu jiena naf li hawnhekk hawn nies minnkom li meta taraw tagħtu strixi dwejja dejjem jiċċajta dejjem. Nifhem mhux kulħadd għandu dak it-tip ta' karattru. Hawn nies minnkom li meta taraw tara kemm iberik l-karattru tiegħu, he's always joking, għax qalu ili ġifieri. Ġifieri dawn huma biss karattri, all right? Mhux intant. Mela kien hemm ħafna Sammaritani minn dik il-belt li jemnu f'Ġesu fuq xieda li tagħthom dik il-mara meta qaltilhom kull ma għalli kull ma milt.
tant li meta s-Sammaritani ġew ħdeħ bdew jitolbuh biex jibqa' magħhom u qatt hemm jumejn. Imbagħad ħafna oħrajn hemmnu minħabba kliemu. U l-mara qalu lessa mhux għax qedtilna inti qegħdin nemmnu imma x'aħna wkoll smajnieh eċetera eċetera. Imma dil-mara inbidlet. Min jaf għalfejn hemmnu? Min jaf dil-mara baqgħet tgħix ma' dak ir-raġel li mhux tagħha? Ma naħsibx li baqgħet tgħix ma' dak ir-raġel li mhux tagħha għax min verità sew jiltaqa' ma' Ġesu Kristu jinbidel. Mela hawnhekk qed naraw eżempju ta' persuna li nbidlet. Tinsewx, aħna llum il-ġurnata fuq dal-istess Ġesu qed nitkellmu. Allura jekk dik inbidelet, jekk dik il-mara nbidlet, hija ma ninbidilx. Allura jekk dik il-mara nbidlet, ħuna li qal li nbidel u għajruħ fals, ma nbidilx. Għaliex dak fals u dile? Għaliex aħna foloz u dile? Għax, mhux għax tittajt kultant? Imma mela daw ma jemnux f'Ġesu. Daw jemnu f'Ġesu skadut. Mela għalfejn marru l-qoddis meta jkun hemm xi funzjoni u jitilgħu jitqarbnu. U jbusu s-salib biex Alla jgħinhom. Issa jgħinek Alla. Għata kemm jgħinek Alla biex tgħaddi xi liġi tal-omosessuali jiżżewġu u jaddottaw it-tfal. Ħana ħoboq ilma. Nispera għamillu ġawek xi ġimgħa dal-ilma. We are people of faith. Aħna nistafidi. Il-kelma tal-Alla tajt. U jekk dawk li jemnu fismi, u jekk tixorbu xi xarba li jġib il-mewt, ma jiġrilkom xejn. Ejja naraw eżempju ieħor. Ta' bniedem li nbidel. Wow, radikalment, għax kien kontra l-poplu tal-Alla b'mod radikali. Ħan nitkellmu fuq ħatkellmu fuq ex-terrorist. Umbagħad sara l-Ġesu Kristu b'mod radikali. Min Sawlu ta' Tarsu għal Pawlu l-Apostlu jew kif isejħulu fit-tradizzjoni San Pawl. M'għandi l-ebda problema nsejħlu San Pawl għax hekk jgħidu missierhom San Pawl, ma mhux veru missierhom għax by the way, jiena il-Kattoliċiżmu sa fejna fina l-Spanish ġabuh Malta, l-Ordni Spanjola, mhux San Pawl. San Pawl kull fejn kien pritka il-kelma tal-Alla. Ġifieri fil-verità missierna veru San Pawl, hekk niġu f'da, imma aħna mhux se noqogħdu ngħidu missierna San Pawl għax għandna missierna San Pawl, missierna spiritwali, missierna Abraham, missierna li inti fismewwiet il-kelma tajt. So, mela, u dan huwa bniedem radikali. Illum, f'termini tal-lum, dan kien jissejjaħ terrorist. Li kien imur, kien ikun imqabbad mill-kapijiet tal-Lut, anzi kienu stess li jmur ifittex il-permess biex imur fis-sinagogi tal-Lut, mhux fis-sinagogi, biex imur ifittex l-insara fil-ġamat tal-aħwa fi Kristu tal-Kristjani, jikxifhom u ovvjament joqtolhom jew joħodhom fil-ktajjen u mbagħad ovvjament hemmhekk joqtluhom, isawtuhom, kien hemm terturi, kien hemm persekuzzjoni kbira. Sakemm darba minnhom kulħadd jaf l-istorja ta' Pawlu, naraw fuq m'hemmx għalfejn naqrawha ta' ġifieri, imma għal min imbagħad forsi jrid imur jerġa' jgħaddiha. Dina qiegħda f'Atti tal-Apostli, il-Ktieb tal-Atti, kapitlu 9, il-versi huma minn 1 sa 31. Ovvjament kulħadd jaf kif Pawlu biddel ħajtu, u mhux għax biddel ħajtu, għax kellu inkontru ma' Ġesu Kristu. Alla li u kien sejjer
on duty, kif jgħidu, kien sejjer on duty, kien sejjer fit-triqtu jfittex l-insara, derlu, fid-dawl li jidda, insomma, kulħadd jaf l-istorja kif għallum u lej minn inti, u ħaġa importanti, u dit għattankaż minn it-tallum. Meta Pawlu għallu mulej minn inti, Ġesu għallu jiena Ġesu li inti qiegħed tippersegwita. Ġesu, fil-verità dak iż-żmien kien diġà miet difnuh għam il-mewt u tela fis-sema. Iġifieri Pawlu ma kienx qed ifittex il-Ġesu biex jippersegwitah. Pawlu kien qed ifittex il-Kristjani, in-nies ta' Alla, in-nies ta' Kristu biex jippersegwithom. Imma Ġesu qallu ma qallux jiena Alla tagħhom, ma qallux jiena il-mulej ta' dawk in-nies. Qallu jiena dak li int qiegħed tippersegwita. Iġifieri kull min jiġi kontra l-ġisem ta' Kristu qed jippersegwita Kristu. U għalhekk aħna nissejħu l-ġisem ta' Kristu għax huwa ġisem wieħed fejn hu r-ras u aħna l-ġisem. Jekk inti tmiss il-ġisem, qed weġġa' r-ras. Jiena nħobb nilgħab il-futbol. Forsi jew nħobb nilgħab il-futbol. Meta xi ħadd jiffawljak u jtik xi tekel kera u jweġġalek saqajk, rasek tħossha wkoll. Il-fatt jekk inti tkun bla ras ma tħossx. Le, veru, għax l-ġieħ huwa trasmissjoni mill-moħħ, mill-ċelloli tal-moħħ, aħna nħossu. L-ġieħ, ir-ras. Jiġifieri, jekk inti qed tagħmel belate u tismot idejk, tħoss fir-ras ukoll għax minn hawn. Jiġifieri, aħna ġisem wieħed u anke spiritwalment aħna l-ġisem u r-ras. Għalhekk irridu noqogħdu attenti, din hija side note. Għalhekk irridu noqogħdu attenti meta wieħed jgħid kontra l-ieħor, meta wieħed jiggosipja kontra l-ieħor, meta wieħed għandna xi ngħidu ma' xulxin. Alright, forsi kulħadd ikonna misunderstanding, però niffaċċjaw il-xulxin, brother, jiena naħseb li hawnhekk inqasni għax ja sister, naħseb hawnhekk inqasni għax that's it, ejja nirranġaw. Mbagħad jekk dak li jkun ma jkunx irid, hemm il-missier spiritwali, hemm il-pastor li jiena mmur ngħidlu min-naħa tiegħi, isma' pastor jiena kelli so and so ma so and so, jiena skużajt ruħi jew jekk jiena m'għamiltlu xejn jiena provajt niċċara l-affarijiet miegħu jew magħha, imma biex inti tkun taf min-naħa tagħha din ma tix taf. Min-naħa tiegħi m'hemm xejn, jiena naħfrilha, importanti taħfer jew naħfirlu, imma ma tix taf jew ma jridx jaf. Però importanti li noqogħdu attenti għax aħna ġisem wieħed. Jekk dabħal min joqgħod jissawwa tiweġġa' lilu nnifsu hekk qed nagħmlu ta' qed iweġġgħu lil nfusna, qed iweġġgħu il-missier. Intant. Mela din hija li Ġesu Kristu qallu jiena Ġesu li int qiegħed tippersegwita. Mela noqogħdu attenti meta daw qed jiġu kontrina minn hemm barra, meta daw qed jippruvaw jalqulna ħalqna, meta daw qegħdin jiżżuffjettaw bina, u by the way, ħanajdilkom xi ħaġa mill-esperjenza tiegħi personali. Meta qabel kont fil-ħajja omosessuali, u kont nitkellem, għax jiena ċert li kullum mhux qiegħed jiena qiegħed minn ta' quddiem kontra dil-Knisja. Qiegħed minn ta' quddiem biex daw il-liġijiet jgħaddu. Però meta kont nitkellem, tafx kienu jgħiduli ċertu nies, imma daw affarijiet innaturali. Ma tafx li Alla ħalaq Adam and Eve u mhux Adam and Steve. Illum il-ġurnata li jiena tajt ħajt il-mulej, dawn l-istess veru l-istess nies, mhux nies oħra ta' l-istess persuni li ngħidulhom għax il-kelma tal-Alla tajt. Tafx jgħiduli? U l-Bibja mhux il-bniedem kitibha u inti fejn taf li Adam u Eva dik storja mhux veru u x'fiha ħażin billi raġel uħobb raġel u mara tħobb mara jkun hemm l-imħabba bejniethom. Alla mhux imħabba mhux l-istess nies. Dawk il-folot. Dik il-falsità. Dak huwa l-falsità. Eżempju klassiku dak kif tkun fals. Mhux li bniedem imur jagħti testimonjanza quddiem Malta u Għawdex fuq televiżjoni nazzjonali li qed issegwih kważi Malta kollha u flok noħorġu il-Ministru flok toħroġ tgħidlu mhux kulħadd jaqbel miegħek imma inti veru bniedem qalbini biex għamil dal-pass. Tgħidlu fals?
bniedem qalbini. Għax mhux kulħadd kapaċi jagħmilha din. Jien għandi ħbib tiegħi fih dan komunitajiet oħra anke Kattolġi li jitkellmu is-sewwa li hu sewwa. Fejn naħdem jiena li mallem tiegħi jmexxi komunità Kattolika ġifieri u għandhom ħafna tajjeb. U fuq dal-affarijiet huma 100% right. Però nixtieq ħafna li jkun hemm xi ħadd minn kampijiet oħra Kattolġi u joħorġu jgħidu isma' jiena wkoll minkejja li Kattoliku ma il-mulej biddilni. Jew jgħidu isma' jiena wkoll jiena bidilni l-mulej u jiena jgħid f'dal-kamp jew f'dal-kamp. Jew ma jgħidu xejn, sempliċement ma jgħidu jiena wkoll il-mulej bidilni għax naf li jeżistu dawk li għandhom il-mulej veru biex nara fejn ħajpuntaw subajhom. Għax ħuna li marron TV lasam ma' River of Love u laqqassam mal-Pastor Gordon u ma nafx kif daw ċabsu River of Love u l-Pastor Gordon. U t-terapija li qatt ma eżistiet. Kieku t-terapija teżisti, jien l-ewwel wieħed li konna għaddi minna. Għax jiena f'dik il-linja kont, ġifieri kieku hemm it-terapija jien żgur għamilta, imma jiena qatt ma saret terapija. U by the way, anka fuq livell spiritwali, qatt ma sar talb speċjali biex niġi delivered. Id-deliverance hija xi ħaġa differenti, ikun hemm min ikollu bżonn, imma mhux għax tkun omosessuali per se. Jekk inti m'intix Alla, inti tax-xitan. U jekk inti tax-xitan, bħalma aħna għandna l-Ispirtu Santu jammar fina, jekk inti tax-xitan għandek l-Ispirtu mniġġas jammar fik. Ħaġa normali. Però għaliex hemm bżonn il-bidla? Għax aħna noqogħdu ngħidu Ġesu biddilni, Ġesu biddilni, Ġesu biddilni. Għaliex hemm bżonn il-bidla. Sorry, il-bidla. Ma nistgħux kif aħna raw. Aħna raw. Imma Ġwanni 3 vers 3 u 2. Vers 3, Ġwanni 3:3. Ġwanni kapitlu 3 vers 3. Ġesu qiegħed jitkellem ma' Nikodemu. Issa Nikodemu qallu Rabbi aħna nafu li inti mgħallem mibgħut minn Alla x'ħadd ma jistgħmel sinjali li qed tagħmel inti jekk ma tkunx Alla ma jkunx Alla miegħu. U Ġesu wieġbu. Tassew ngħidlek li jekk wieħed ma jitwilidx mill-ġdid ma jistax jara s-saltna tal-Alla. Ejja mmorru wkoll it-2 Korintin 5. It-2 Korintin kapitlu 5. Vers 17. Vers 17. Id-daqsxejn ta' tbatija tagħna, it-2 Korintin, u x'qiegħed jiena? Eżatt. Id-daqsxejn ta' tbatija tagħna ta' issa tħejjilna kobor ta' glorja bla qies għal dejjem. Li ma nħarsux lejn il-ħwejjex li jidru, iżda dawk li ma jidrux. Dawk li jidru huma l-żmien qasir, dawk li ma jidrux huma għal dejjem. Għal xi hemm bżonn bidla. Ħa nibqgħu fil-ħwejjex li jidru. Jekk ma ninbidlux, f'daw ta' nibqgħu u daw li jidru temporani u aħna temporani magħhom nkunu. U twelid mill-ġdid li ħafna jgħidulna għax intom tal-born again, isna ħna xi reliġjon. Aħna maħniex reliġjon, aħna l-poplu tal-Alla l-ħaj, aħna nobdu klim Ġesu Kristu għalinna, jeħtieġ titwildu mill-ġdid, just believe it. Għala Ġesu, toqgħodx tistaqsi għaliex u twiled mill-ġdid għal Ġesu. Kieku forsi għala l-pastor nifhem għali, imma spjegali għaliex. Imma issa meta qed jgħidha Ġesu qed jgħidha Alla, Ma l-bniedem ngħidlek imma trid nispjegazzjoni għax il-bniedem jista' jiżbalja u minnu. Imma Alla ma jiżbaljax. Alla qala, twieled mill-ġdid. Ħa ngħidilkom, anke jekk hawn xi ħadd tgħidli jiena m'iniex fl-omosessualità, jiena ma nisraqx, jiena ma nikdibx, jiena ma nidajx, jiena kważi isni Ġesu, next to Jesus, ma nidnibx. L-ewwel net, I doubt it. Imma għas-saħħa tal-argument, ngħidu li jekku. Xorta titwieled mill-ġdid. Għax iż-żerrija li inti ġej minna imniġsa.
Ġifiri, jekk inti perfett, your ways are perfect on the earth, jekk inti perfett fuq livell umanitarju, xorta titwilet mill-ġdid, għax jekk inti ma titwilx mill-ġdid, iż-żarrija li inti ġej minna hija mniċsa. U inti ma tistax b'żarrija mniċsa tidher qudiem Alla qaddis. Titwilet mill-ġdid. Mela aqtaw għajdunna għax intom tal-born again, għajdunna xi tagħmel. So that I also will be born again. Jiena nemmen li hemm nies f'kampijiet oħra li huma born again u qasbiż jafu. Tassew din nemmina. Jiena kif għattilkom naħdem ma' bniedem li imexxi komunità mal-mara tiegħu Kattoliku. U nemmen li huma mwildin mill-ġdid. Forsi huma jafu bit-terminoloġija bit-termini tal-born again jafu. Imma nemmen li hemm min ma jafx u għamwilet mill-ġdid. Għax inti li inti temmen fi Kristu, il-fat li inti temmen fi Kristu u temmen li huwa s-sit u s-salvatur tijak u li huwa veru miet għal dnubietek u li veru l-xoċta li huwa li bentalla, you're born again. Ġifiri, xiktar. Stili ta' ħajja ta' dnub u illum qed jgħidunna. Tox tiġi tgħidilna bid-dnub u mhux dnub. Speċjalment daw li ħadu għalihom meta ħunna der fuq l-X Factor ħadu għalihom għax l-iktar li għalihom għax semma dnub għax qal stil ta' ħajja ta' dnub. Għaliex ħadu għalihom? Mhux veru stil ta' ħajja ta' dnub. Mhux aħna din ngħiduha. Mhux aħna din ngħiduha. Ejja naraw stili ta' ħajja ta' dnub. Ejja naraw stili ta' ħajja ta' dnub, imma mhux sa nifqu hemm. Issa ħanaraw il-weda, għax Alla tagħna ma jaqtalniex qalbna, Alla tagħna ma jgħidilniex inti jekk tibqa' serek ħadd tmur l-infern. Full stop u jalaħal u ma jgħid xejn. Alla tagħna jgħidilna inti jekk tibqa' serek, ibni bimħabba qed ngħidlek sa tmur l-infern. Imma Alla jgħidilna imma, Alla tagħna dejjem għandu l-imma. Imma din hija l-weda u jagħmlilna kuraġġ. Għax jekk il-bniedem tippritkalu kemm hu ħażin, Alright, ġibni nseta kemm jien ħażin, issa s-sanam, issa niddispra. Immissa titoffri li xi ħaġa. Jekk once li qed tgħid li kemm jien ħażin, issa offri li x'nista' nagħmel la darba inti daqshekk qed tgħid li kemm jien ħażin, offri li x'nagħmel issa biex niġi tajjeb. U hekk jagħmel Alla tagħna, ejja mmorru l-ewwel Korintin 6. L-ewwel Korintin 6. Versi minn 9 sa 11. Inħobba din l-iskrittura. Mhix il-favorita tiegħi, il-favorita tiegħi hija dik li tajt għall-Santa Ġesu Kristu kull irkoppat mill-Filippin 10-2 minn għalija. Imma dina waħda mill-favoriti tiegħi ukoll ta'. Mela, vers 9 sa 11, Korintin, l-ewwel Korintin 6. Minn versi 9 sa 11, tajtek. 8-9. Ma tafux li l-inġusti ma jirtuwix is-saltna ta' Alla. L-inġusti. Ġifiri dawk li fajnejn Alla mhumiex ġusti. M'għandax taqsam xejn ġifiri li il-ġusta meta ngħidu bniedem jikdeb ukoll, giddiba wkoll ta' ġifiri hawnhekk l-inġusti huma dawk kollha li fajnej Alla huma inġusti. Fajnej Alla qed jagħmlu dak li Alla ma jridx. U x'inhu huma daw l-inġusti? Min huma? Ara ħanaraw min huma daw l-inġusti. Mela, ma tafux li l-inġusti ma jirtuwiex is-saltna ta' ħansib fejha xlif tawni. La titqarqux kemm hawn minnu erq. Għax jiena qassis ta' qalli la tħobbu lil xulxin. Erq. Jien ukoll darba qalli qassis qalli isma'. Qalli toqgħodx tħabber rasek. Fil-Bibja l-omosessuali, l-kelma omosessuali fil-Bibja tfisser pagani. Veru ta' mhux bis-serjetak qalli. Qalli fil-Bibja l-omosessuali tfisser pagani għax dak iż-żmien il-kelma omosessuali ma kinux jużawha. Għal tfisser il-kelma pagani, allura tfisser ma nafx minn fejn ġabha ġifieri, imma insomma. La titqarqux, isma'wa, la żienja. Żienja, kull tip ta' sess barra żwieġ huwa żina, all right? La żienja. La l-idolatri.
Alright, l-idolatri huma dawk li jadoraw l-istatwi. Li kollhom l-istatwi ma mhux biss, ta' jiena meta ma kontx reliġjuż dak il-perjodu, xorta kont idolatru. Kelli Liverpool. Kienu idolu tiegħi. Alright, għadni ġifi tafu li jiena nħobb, għadni sallum nħobb il-Liverpool imma differenza. Illum il-ġurnata, meta jilabu l-erba, Champions League, labna l-bira, lajna tnej. Out of the blues, għasrajni, ma samma. Meta jilabu l-erba Champions League, xorta u nkun. Tarawni, mux għax jena tajjeb ta' għax bil-grazzja talla, għax kiku jena, immur narom. Meta kont fil-Knisja Kattolika u koll, ma kellix l-Spiritu Santu daqsek, u għammi ġila għalt li, smurna għuddi sint il-ħat, kont najdila jina l-ħat ma mmurġiġ nibqarijiet. Is-sibt fil-axija ma mmurġiġ ikun hemm il-Liverpool tal-lik, jekk iridu l-qoddis jamlu wara nofsinhar u nibda mmur wara nofsinhar. Veru, thank you, għawam miexut. Ġifiri, pero il-Liverpool kienu għalla tijaj. U għara ma s-sammijom li għax ikonna xinajdu. Illum, praise God, et nara l-Mario De Bono. Illum hemm il-Juventus, illum qed jilabu l-Juventus kontra Manchester United, et nara unek u koll Manchester United, ġifiri, u dinja loba kbira, u Juventus Man United, ġifiri. Pero grazzi mulej. Anka Mario De Bono l-istaġun liħor kien qed jagħmel il-messaġġ tad-deċma hawnhekk jew kien qed jipritka u semma għalara qed nieħu gost li l-Liverpool qed jilagħbu final u qed nara supporters tal-Liverpool hawn final ta' Champions League. Listen, m'għadniex idolatru għaliex għax tajjeb jien għax il-mulej bidilni. Meta l-mulej bidlek għal min forsi qed jara fuq il-kameras, fuq il-YouTube. Jew live, għal min qed jara jiena mhux qed ngħid il-mulej bidilni biss f'dik li omosessualità, imma mbagħad il-Liverpool qed ninarhom u nibdel il-mulej mal-Liverpool. Xi dawwa kultant nidaj, hawnhekk nisraq xi fejjaq billi ma fejn tidħol omosessualità l-mulej bidilni għax hekk qed ngħidu aħna. La. It's not like that, il-mulej bidilni f'kollox. F'kollox. U li nixtieq ngħid ukoll importanti, Issa mux fej bniedem jaqa, tara mela mux vera l-mulej bidlek, le, zom. Qabel kont ngħix stil ta' ħajja ek, kulħadd jidneb, kulħadd jista' jiżloq, jalla qatt ma niżloq f'dawk l-affarijiet. U min nista' niżloq f'isem Ġesu Kristu, imma jekk ikun hawn xi ħadd jew nista' nkun jien li niżloq, ġara. Allura mhux veru l-mulej bidilni? Le, veru l-mulej bidlek, ma żlaqt. Tgħidlek il-kelma. Min jisloq, għax tgħidlek għalfejn toqgħod tiġġudika l-qaddej ta' ħadd ieħor, jekk il-qaddej jaqal sidu u sidu jqajmu. Praise God. Iġifieri, u kif ibidlek il-mulej, għax imbagħad hawn min jgħidilna ma kif jista' jkun tinbidel. Iġifieri issa ma dek tħossok xejn lej raġel ieħor l-ewwel netti huwa nemmen li dak il-feeling jista' jinbidel għax dak il-feeling mhuwiex ġej minn Alla. Allura l-mulej jista' jqaċtu, ibidlu, ikisru u jagħmellek normal feeling normali. Dik il-kelma normali. U mbagħad jista' jkun ukoll il-mulej forsi inti għadek tħoss xi ġibda imma għandek is-self control. Għax inkella jiena ngħidilhom nieħdu bniedem li huwa eterosessuali, li huwa normali, bniedem li raġel ħobb mara. Però mhux tal-mulej. Raġel ħobb mara ma mhux tal-mulej. U da ma kull mara li jara irida. U da joħroġ. U da jabbi n-nisa. Kull xahar taralu mara differenti. Kull xahar taralu mara differenti. U jmur ma' ħafna nisa. Tipo playboy. U sama messaġġ, sama l-Evanġelu li jbiddel in-nies. U l-imħabba ta' Ġesu Kristu bissitlu qalbu. U nbidel. Allura da ġiġralu issa ma diħoss xejn lejn in-nisa. X'għamillu l-mulej da? Waqqaflu l-feelings? Sar iħobb l-irġiel jew sar ma jħobb il-ħadd? Bl-istess raġunament ta' daw li qed minn għalihom qed waqqawna żżufjett, qed waqqaw lilhom għaż-żufjett bil-kelma talla. Għax il-kelma talla hija blata u jekk tieħu ġirja u tipprova tidħol brasek ma' blata tifqaħħa u hekk qed jagħmlu dan nies u msieken għax ħajfqaw rashom.
X'jagħmel dal-bniedem? Il-mulej bidlu. Kif bidlu l-mulej? Il-feelings baqgħu hemm. Kull mara li jara li jatib tiegħu għada toġbu u għadu jħoss feelings leha. Anka sessualment. Għax il-feelings sessualment mhuwa xejn ħażin. Nifqu naħsbu li xi ħaġa sesswali hija xi ħaġa ħażina. Is-sess ħalqu Alla, il-bniedem ħalqu Alla bil-feelings sesswali. Dak li tagħmel bih huwa tajjeb jew ħażin. Jiena nħobb nuża l-eżempju tas-sikkina. Id-dar għandna skieken. Is-skieken huma tajbin għax hekk ma tkunx is-sikkina ma tidlekx il-ħobs u ma taqsamx il-ħobs u ma taqtax il-laħam. Imma jekk naqbad is-sikkina u naqbad nagħti biha qed nuża ħażin. This is the same. Is-sesswalità hija tajba. Alla tajjinna. Kif tużawha ħażin? Jekk tiddeċiedi li tuża ħażin, kif tuża ħażin? Tuża ħażin billi tuża barra mill-patt ta' żwieġ. Full stop. U żwieġ bej raġel u raġel ma jom dak mhux żwieġ, ma jgħodx. U mara laqqas. U raġel u mara u annimal laqqas. Żewġ nisa u mara laqqas, għax illum kollox moda. Raġel adult u tifla jew mara adulta u tifel laqqas. Iż-żwieġ huwa bej mara u raġel maturi. U jekk niġu f'da biex jissejjaħ żwieġ irdu jkunu tnejn ta' Kristu. Għax inkella jagħmlu tieċ u jkunu insomma unjoni. Anyway, mela, xiktar. Għax il-ħin taru koll. Fil-fatt, għattilkom mustantijom koll, s-sabu punti. Pero jammurru malaj Rumani 12 malaj. ħana ġel daqxej. Għax dawn huma points li Rumani 12. Għeddi taħtajna hija ħażra. Mela Rumani 12 versi minn 1 sa 2. Rumani 12 versi minn 1 sa 2, 9, 12. Nitlobkom ħuti għal-ħnina ta' Alla, offru ġisimkom b'sagrifiċċju ħaj, qaddis joġob lill-Alla, jiġifieri l-qima spirituali tagħkom. Timxux max-xejra ta' did-dinja iżda isma' waġejja. Inbidlu. ċaħat għalinna ma jistax ikun, timbidel ma jistax ikun. Il-kelma talla tajdlek, iżda imbidlu. Timxux ma xċerta d-dinja, iżda imbidlu skont it-tġdid ta' femietkom biex isseħħilkom tarfu xin ir-rida talla, xinu tajjeb li joġbu, xinu perfett, mela għek, jekk ma timbidilx, ma tistax tara xinu tajjeb, xinu perfett u xjoġob l-Alla. Mux tab xej jajdunna intom imtek tkin. Mux tab xej jajdunna intom xtaħsbu li intom. Mux tab xej jajdunna għadkom 2000 sena l-ura. Ma jafux xinu għas-sewa tal-la. U laqqas jistaw ikunu jafu xinu għas-sewa tal-la għax mumiex mibdulin. Għawnek rajna, mux klim da. Mux klim il-pastor da. Da klim Alla. Imbidlu biex jiseħħilkom li tarfu xinu is-sewa ta' mela xini bil-kontra, li jekk ma tinbidlux ma jseħħilkomx li tarfu x'inhija s-sewa Alla x'inhu perfettu dak li joġob lilu. Glorja lil mulej. Għax minajru ma nagħmlu xejn. Glorja l Ġesu. Il-kbir dejjem għadu ġej fuq isħab. Kif jista' bniedem jindem u ma jinbidilx? Kif jista' bniedem jindem ma jinbidilx? Imorru it-tieni Petru. 2 Peter. It-tieni Petru, kapitlu 3, vers 9. Mhux għax jiddawwar il-mulej li jtemm il-wedid tiegħu kif jaħsbu xi wħud, imma qiegħed jistabar bikom għax ma jridx li xi ħadd jintilef imma li kulħadd jersaq għall-indiema. Kif jista' bniedem jindem u ma jinbidilx? Ma nistax tajt. Jiena ndimt, jiddispjaċini minn tnubieti, indimt jiddispjaċini. Immeġri nitlaq minn hawta għax issa noħroġ u niltaqa' ma' min jaf ma' min u min jaf x'isir. Mela dik mhux indima ġenwina. Il-mulej, kif qed jgħidulna mbarru, intom ġej il-mulej, dejjem hekk tajdu.
Il-mulej ħanin. Il-mulej ħanin. Għax Alla ħares jiġi. Għal uħut minna. U għandi l-aħħar punt qabel konklużjoni. Immorru Efesin kapitlu 4. Efesin kapitlu 4. Dan huwa l-aħħar punt qabel ma nagħmel konklużjoni. Itra l-Efesin kapitlu 4. Ix-xitan taċ kemm it-tantani qabel kont maħnuq, kont bin-nervi, issa jienu ġej mis-sieri tlabna liħ ukoll ħassu ħażin, ġifieri il-mulej il-xitan ma ridix din illum, imma baqa' f'wiċċu. Efesin kapitlu 4, versi minn 20 sa 24 u jgħid hekk. U jgħid hekk. Mela. Imma intom mhux hekk tallimtu l-Kristu. Jekk intom smajtuh u tallimtuh skont il-verità li f'Ġesu. Importanti di kemm jeżistu veritajiet. Ma mhux f'Ġesu. Mela mhumiex veritajiet. Jekk intom smajtuh u tallimtuh, mhux tallimtu l-kelma, tallimtu lil Ġesu ta' għax il-kelma hija Ġesu. Skont il-verità li f'Ġesu jiġifieri jismawa li għandkom twarbu l-ħajja tagħkom ta' qabel u tinżaw il-bniedem il-qadim imħassar bix-xewqat tal-pjaċira qarrieqa u li għandkom tiġġeddu b'tibdila spiritwali tal-fema tagħkom u tilbsu l-bniedem il-ġdid maħluq skont Alla fil-ġustizzja u l-qdusija tiegħu. Well, that sounds like change to me. Dik hija change. Dika bidla li jena ninsal bniedem il-qadim. Veru il-kelma bidla ma semmejnijiex, imma li jena ninsal bniedem il-qadim bil-passjoni tiħżina kollha tiegħu. Niġġeddet, il-kelma tiġġeddet tinbidel ta' ġifieri u renew. Renew, mhux essax tinbidel imma tu renew għandha minn tinbidel ġifieri u tilbes il-bniedem il-ġdid, issa nbdilt. Inbdilt għax l-istess bniedem baqa' imma nbidel. L-aħwa, il-kelma tal-Alla din. U għandi konklużjoni, qed nara skrittura ta' konklużjoni hija Lut kapitlu 13:8. L-imħabba tal-Alla tbiddel lin-nies. Ara, naqraw malaj, Lut kapitlu 8 Lut kapitlu 13 vers 8. Importanti, ħafna importanti li bniedem jinbidel. Lut kapitlu 13 u xek. Għawni 12-13. U vers 8. Kapitlu 13 vers 8. Ġesu Kristu u dak li kien fl-modi issa u għal dejjem. Iġifieri Ġesu Kristu u dak li kien fl-modi da żmien tal-Bibja. Iż-żmien tal-Bibja aħna naqraw fuq Ġesu. Ġesu Kristu l-istess li kien fl-modi illum dal Ġesu Kristu li biddel il daw in-nies u Ġesu Kristu llum li biddel lili u li biddel il-ħutna kollha li qed jgħidu li nbidlu li jiena nemminhom. Għaliex nemminhom għax qalu huma li għax qed nara l-frott. Għax dawn huma ħutna min ma jaf xejn fuqhom sema biss kumment. Easy għajt mhux veru, folot, imma minnu bħali li aħna aħwa għandna relazzjoni ta' aħwa u naraw lil xulxin u naraw il-frott ta' xulxin. Aħna nistgħu nitkellmu. Iva, u nbidlu. Permessa tal-istess Ġesu. U għal dejjem l-istess. Iġifieri għada, pitada, jekk il-mulej jibqa' ma jkunx għadu ġi, 10 snin oħra, 15 sena oħra, 20, l-istess Ġesu se jibqa' jbiddel in-nies minn ġenerazzjoni ġenerazzjoni. L-imħabba tal-Alla tbiddel in-nies u l-istess Alla, l-istess ħniena u l-istess imħabba li bidlet lin-nies ta' żmien il-Bibja li tbiddel lilna l-koll illum. Eżis ħuti u b'mod speċjali il-ġodda. Jekk
Għaw xi ħadd li forsi taħseb u qed tinduna li dal-messaġġ kien għalik. Li tajt jiena rrid niltaqa' ma' da Ġesu tal-Bibja li jbiddel in-nies. Li għandi bżonn ninbidel. Mhux bil-fors. Għax illum peress minħabba il-background tiegħi żammejt iktar ma' forsi stil ta' ħajja omosessualità, imma mhux hemmhekk biss ta' jekk int għandek bżonn tinbidel mhux biss omosessualità. Semmejna żinja, idolatri, u kien hemm lista oħra, u kien hemm il-weda. Il-weda kienet immissa intom inħsiltu, intom tqaddistu permezz tal-Ispirtu ta' Alla u fl-isem ta' Ġesu. Dik il-weda. Jekk inti tgħid li nixtieq niltaqa' ma' Ġesu li jbiddel in-nies, li wieħed hu stess li jbiddel in-nies. Tistħix ħabib, jiena xi darba hekk ukoll għamilt, u llum qiegħed u qed ngħid pubblikament li hekk kont nagħmel u llum Ġesu bidilni u jbiddel lilek ukoll. Jekk dan huwa inti, grazzi. Glorja l-Mulej. L-applaus il-Mulej ta' għax il-Mulej ta' jbiddel in-nies. Fit-Testament l-Antik kien hemm ħmar li tkellem u qallu l-profeta qgħod attent għax m'intix qiegħed fi triq it-tajba. Ħmar, letteralment donki. Jiġifieri il-Mulej jitkellem minn kulħadd. L-applaws il-Mulej. Ejja nbaxxu rasna. Aziz ħabib, jew ħabiba, jekk taħseb tħoss li dal-messaġġ kien għalik. Li forsi qiegħed hawnhekk għall-ewwel darba, jew qiegħda hawnhekk għall-ewwel darba. Li tesperjenza l-imħabba ta' Ġesu. Jiena niggarantilek minn esperjenza tiegħi personali. Ġesu jbidlek, Ġesu jħobbok. Ġesu jiġi janqek u jbidlek u jħobbok u iva jbidlek u jqazzek u jaħfirlek dnubitek kollha. U inti forsi tgħid li dal-messaġġ li rrid niltaqa' ma' Ġesu, rrid ninbidel. La tistħix. Hekk hawn xi ħadd forsi anka li mhux ġdid, forsi jgħid li rrid nerġa' olli jdejk. Olli jdejk hekk hawn xi ħadd u tgħid li forsi jien. Speċjalment il-ġodda ma' unħadd. Glorja l-Mulej. Glorja l-Mulej jekk ma' unħadd. Aħjar għax aħna kollha ġejna diġà mibdula. Praise God. Jekk inti forsi tisħi tolli jdejk, tisħix ħabib, jew ħabiba. Il-Mulej Ġesu jħobbok bħalma ħablili, bħalma ħablinna, aħna kollha kellna ninbidlu, kollha kellna t-toroq ħażina tagħna. Jew forsi sempliċement trid tersaq għat-talb. Ngħidu dit-talba flimkien. Missier Qaddis. Nirringrazzjawk illum tal-messaġġ tiegħek li inti jogħġbok iġib għall-attenzjoni tagħna. Missier, inti taf in-noqqasijiet kollha tiegħi. Taf fejn jiena nonqos. Imma inti taf qalbi. Jiena nindem missier minn tnubieti kollha u nitolbok taħfirli. Grazzi missier li inti ġibtni hawn mhux kombinazzjoni. Missier jiena nagħtik ħajti, jiena nemmen li Ġesu Kristu għal ben tal-ħaj. U naf li hu tas-sewbata u miet għalija fuq is-salib. Ħafuqu il-kastik li jinħaqni u l-xoxta u qiegħed fuq in-naħa tal-lemin ta' missier u permezz tal-ġrieħi tiegħu jien ġejt maħfur minn dnubieti permezz tad-dem qaddis tiegħu ix-xerra tal-maħfra tad-dnubieti u permezz tal-ġrieħi tiegħu jien ġejt infejjaq u jiena llum iben jew bint il-missier. Grazzi missier, jiena llum salvat u jien ta' Ġesu Kristu. Jekk inti tassew dik it-talba minn qalbek inti llum salvat, inti llum salvat u tissejjaħ iben tal-missier. Kaw xi ħadd li forsi jixtieq nitolbu miegħu oħorġu u jkun hawn anke l-pastor jew forsi l-mara tiegħu u l-djakni u l-elders il-player all tal-team u nitolbu. Nitolbu magħkom. Mill-bqija nispera li il-kelma tal-Mulej li għaddejtilkom bil-grazzja tal-la
missitilkom qalbkom u kienet kelma ta' inkoraġġiment fuq kollox u mhux ta' kondanna. Glorja lil Mulej! Halleluja! Ekkaw xi ħadd il-ġodda